Il-menopawża li taffettwa kull mara isseħħ meta mara jiqfilha l-perjed għal 12 xahar infila. L-età medja fl-Ewropa hi madwar 50 sena, iżda s-sintomi jistgħu jibdew snin qabel. L-ispiżjara Daniela Magro li tmexxi taqsima dwar is-saħħa tal-mara spjegat li fil-menopawża jonqsu l-livelli tal-ormoni speċjalment l-estrogen li għandu rwol importanti fl-iżvilupp sesswali u riproduttiv tal-mara. Meta naraw dawn il-nuqqas jibdew is-sintomi. Eżempju dawn il-fwawar għandu wkoll ma ninsewx l-effetti fuq il-bones l-estrogen li jagħmel. So għalkemm qed nitkellmu fuq hormon, dal-hormon għandu rwol kbir importanti. Is-sintomi jinkludu wkoll uġigħ fil-ġogi, ejja, nuqqas tarqat, konċentrazzjoni baxxa u sintomi psikoloġiċi bħal depressjoni u ansjetà. Mara tal-fuq minn 40 sena għandha tkellem tabib jekk tħoss dawn is-sintomi. Dawn jistgħu idumu minn xhur għal snin u jħallu effetti kbar fuq il-ħajja tal-mara, inkluż fir-relazzjonijiet u fuq ix-xogħol. Daniela Magro qalet li l-mediċina magħrufa bħala Hormone Replacement Therapy, HRT, tista' tgħin biex ittaffi s-sintomi sakemm il-ġisem jadatta l-livelli ġodda tal-ormoni. Meta tnieħdu hormone replacement therapy, as the name implies, we are replacing the hormone, the estrogen f'dan il-każ. So inti qed tagħti doża ta' estrogen lil ġismek biex inti jirreplacja dak l-estrogen li inti tkun tlift minħabba l-menopawża, minħabba xi ħaġa li mara hija naturali li tiġri matul il-ħajja tagħha. Insistiet li l-menopawża m'għandix tkun tabu u mara għandha titkellem dwarha speċjalment mat-tabib li jista' jagħżel l-aħjar trattament tal-HRT għaliha. Mela l-HRT għalkemm aħna forsi nassoċjaw kull tip ta' mediċina forma ta' pinnola tista' tiġi wkoll formi ta' gels, formi ta' pessaries li jistgħu ovvjament ikunu vaginal pessaries, hemm ukoll ovvjament tablets. Ġifieri x-xelta hija vasta, l-importanti dejjem nitkellmu mat-tabib ħalli hu jagħżel x'inhu l-aħjar option għalina. Magro semmit studju li sar 20 sena ilu li wara li trattament wieħed partikolari tal-HRT iżid ir-riskju ta' kanċer tas-sider u dan imbotta lin-nisa milli jieħduh. Spjegat li llum hawn ħafna tipi ta' HRT u l-avvanzi fil-mediċina tejbu trattament. Mara li tibda tieħu l-HRT fuq preskrizzjoni tat-tabib għandha tibqa' titkellem mat-tabib regolarment.